Mu sabiħ li f'delli sħabim taqqal biex tara tlamżas u ħajnek tal-laqom kemmu sabiħ li torqot u tistemba u tibqa tara tlamal kem tiftaħom sibt kemmu sabiħ li tgħix u tajjex darba wieħed biss ġoħin li ma jafx temma kemmu sabiħ li tgħix għal dejjem għax huwa żmien li jisra kull ma ksibt ħalli għax-xemx fitluħa bħal finżula issibek tmelles riġ parijiet ħalli l-qamar jilab mal-isbula tal-qam ħalli trid tmut biex trot ħajjiet kemmu sabiħ li titla l-ċaċet kollha u tinżel fl-idlamwiet fiha l-moħbija kemmu sabiħ li minsi tkun mill-folla kisir u ensal qalbek biss kemmu sabiħ jekk jisbaħ bla ma jidlam jew jidlam bla mal-qalbi l-biżgħat ħabbat kemmu sabiħ jekk tibqa' tiddi l-kewba se jsib il-forzajiet fuq mewġ sabbat sibt kemmu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar u l-aħħar jisfal biex terġa' tibda kemmu sabiħ dal-kliem la darba nemmnu u nemmnu nafax li l-urfan jabdibt ħalli għax-xemx fitluħa bħal finżula issibek tmelles riġ parijiet ħalli l-qamar jilab mal-isbula tal-qam ħalli trid tmut biex trot ħajjiet kemmu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar l-aħħar jisfal biex terġa' tibda kemmu sabiħ dal-kliem la darba nemmnu u nemmnu nafax li l-urfan jabdibt kemmu sabiħ. Grazie.